It-tlieta wara nofsinhar l-ex-chairman tal-Enemal ta' Tankred Tabone tressaq il-qorti b'rabta mal-iskandlu tal-loti tal-commissions fuq ix-xiri taż-żejt. Tabone qed ikun akkużat li talab, irċieva u aċċetta regali illi kixef sigrita tal-Istat illi ħa vantaġġ personali għalih u anke qed ikun akkużat b'ħasil ta' flus fost oħrajn. Fil-qorti l-Pulizija qalet li dan huwa każ serju ħafna illi jinvolvi korruzzjoni li tammonta għal eluf kbar ta' euro. Każ li jekk Tabone jinstab ħati dwaru jista' jeħel sa massimu ta' 14-il sena priġunerija. Tabone huwa involut b'mod qawwi f'negozji differenti. Fost oħrajn fl-aħħar snin, permezz tal-kumpanija tiegħu Forestols, Tabone daħħal għal proġett kbir bi sħab mal-grupp Vassallo immexxi bil-benefattur kbir tal-Partit Nazzjonalista Zarren Vassallo. Proġett li jingħata l-isem ta' 110. Il-proġett bejn Tankred Tabone u Zarren Vassallo jinvolvi l-iżvilupp ta' blokka ta' 110 appartamenti lussużi f'Distrend f'Taslima. Proġetti li ingħata l-permess tal-MEPA f'nofs is-sena li għaddiet. Kemm Tankred Tabone kif ukoll Zarren Vassallo ikkummentaw fil-pubbliku dwar dan il-proġett. Tankred Tabone deskriva dan il-proġett bħala wieħed eċitanti u kien żied li mal-appartamenti kienu se jinbnew numru ta' boutiques u kellu jkun hemm ukoll 3 sulari għal parkeġġ. Proġett li kellu jitlesta fi żmien sentejn u nofs minn meta jinħarġu l-permessi. Min-naħa tiegħu Vassallo inkluda dan il-proġett f'pubblikazzjoni tal-grupp immexxi minnu u ddeskrivih bħala wieħed mill-akkwisti ewlenin ta' Vassallo Group. Impjegat ma' Zarren Vassallo hemm ġew saliba l-persuna illi Lorenz Gonzi għażel biex tkun hija li tieħu r-responsabilità sħiħa ta' tmexxija tal-kampanja elettorali tal-Partit Nazzjonalista minflok is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Paolo Borċolovier.